Meta tpoġġi kollox fuq miżin, tajna x-xogħol lill-familji, tajna l-edukazzjoni lill-ulidna, tajna l-saħħa lil min kellu bżonna. U allura tistgħu temnu dak li qed ngħidulkom illi ser nipprovdu futur fis-sod għalikom, għal pajjiżna, għal ulidna ħbib. Kif nistgħu nerġgħu nafdawh meta inti tisħaq futur fis-sod? Meta inti kont l-istess Prim Ministru li taħtu għajna Buzzulotti. This was not the question that was sent to us and vetted by us before being put up. No, it's okay. Feel free to answer the question as well. Tweġiba hi li jiena gburi, li jiena l-Prim Ministru, li fl-Università żdiedu l-istudenti. Il-bibien infetħu għal kulħadd. Tajna stipendju iktar minn qatt qabel għaliex l-ammont li dis-sena għandna votat u għall-ogħla ammont tal-istipendi li qatt kellna. Fil-Labour Party għandhom deputy leader li meta jinqala xi ħaġa imur lassa dal-pulizija isib il xi ħadd li hu laburist mela fejn Malta tagħna l-kol. Aqas il-pulizija mi tagħna l-kol mill-leaders kont il-Labour. Aqas il-pulizija. Aħna kissirna il-korruzzjoni istituzzjonalizzata ta' żmien il-Labour Party blorisant kollox. Blorisant kollox. U jitkellem. U jien nirrapporta, jien noħroġ il-proklama, jien nuħu l-azzjonijiet biex jinqabad minn għandu jinqabad u kull meta għamilna hekk inqabdu n-nies, inqabdu mħalfin, inqabdu skrivani, ittellaw il-qorti, uħud minnhom spiċċaw il-ħabs għax ħadna azzjoni kif għandu jagħmel minnu serju fil-politika. Fil-5 snin li għaddew bid-diffikultajiet kollha li kellna ħloqna 20,000 post ta' xogħol. Fil-5 snin li ġejjin noħolqu 25,000 post ta' xogħol biex żgħażagħ bħal Luke u bħal Kimberly isibu xogħol, biex nisa li jkunu jridu jerġgħu jidħlu fid-dinja tax-xogħol isibu xogħol u biex anzjani li jkunu ħarġu bil-pensjoni ikollhom ix-xogħol ukoll u jaħdmu jekk iridu jkomplu jaħdmu.